Il-Partit Nazzjonalista jemmen li l-pajjiż għandu jkompli investi b'saħħa fit-taħriġ taż-żgħażagħ u għalhekk ħejja pre-budget document dettaljat u li jħares ukoll lejn dan l-aspett. Dwar dan tkellem il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija meta dalgħodu żar l-Emcast, akkumpanjat mis-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Clyde Puli. Adrian Delija qal li l-pajjiż irid iħejji ruħu għax-xogħlijiet mhux biss li jeżistu bħalissa iżda għal dawk li qed iridu jinħolqu l-aktar fid-dawl tal-iżviluppi tant maġla fit-teknoloġija u x-xjenza. Huwa qal li jekk l-istudenti jridu jiġu ddirezzjonati fl-oqsma l-ġodda li qed jinħolqu jinħtieġ ukoll għodot tagħlim u taħriġ ġdid. Bekk il-pajjiż ikun jista' jixpruna l-istudenti tagħna f'dawn is-setturi. Adrian Delija qal li f'diskussjonijiet li kellu mal-amministrazzjoni tal-iskola ħareġ il-bżonn li l-gvern jagħmel investimenti akbar f'dan il-kulleġġ sabiex l-istudenti jingħatalhom servizz aħjar u għażla akbar fl-istudji tagħhom. Huwa ċar li l-industrija tagħna għandha bżonn tagħlim speċjalizzat u taħriġ li jibqa' għaddej. U allura hemmhekk ukoll irridu naraw il-gvern x'jista' jagħmel iktar biex jinċentiva lil dawn l-istudenti tagħna biex it-tagħlim tagħhom jibqa' għaddej anke wara li jagħlqu 15-il sena. U tkellem ukoll dwar in-nuqqas ta' rispett li ntwera lejn l-għalliema fl-aħħar ġimgħat u dwar kif dan jista' jimpatta b'mod negattiv fuq dawk l-istudenti li huma mħajra jażlu din il-professjoni. Nixtieq illi nara illi dak illi rajna fl-aħħar ġranet fejn relazzjoni bejn il-gvern u l-għalliema naħseb leaves a lot to be desired u jkun sew illi daw illi huma l-assisa tal-futur tagħna x'huma l-edukaturi ta' wliedna jingħataw ir-rispett xieraq illi għandhom jieħdu mingħand il-gvern ħalli ikun hemm oħrajn illi jitħajru jitlu f'dan is-settur. Waqt iż-żjara tiegħu Adrian Delija dar id-diversi stands ta' studenti u aġenziji fl-Emcast u ltaqgħu tkellem ma' numru ta' studenti li qed jipparteċipaw fi Freshers Week.